Kien hemm żieda enormi fl-attività fil-fliegu bejn Malta u Għawdex meta wieħed iqabbel is-sena li għaddiet mas-sena ta' qabel. Fuq l-2015 is-sena li għaddiet kien hemm 1581 vjaġġ iktar, żieda ta' 7.6%, b'kollox saru 22,404 vjaġġi. Dan ifisser li kien hemm 110,000 karozza iktar li qasmu l-fliegu, żieda ta' 8.2%. It-total ta' karozzi kienu ta' 1,459,000 karozza. Naturalment dan ifisser li kien hemm ikbar iż-żieda fil-passiġġieri. 399,328 persuna iktar użaw il-GoZo Channel, żieda ta' 8.3%. Dan ifisser li qasmu l-fliegu iktar minn 5,133,000 passiġġier. Bħal kull sena Awwissu reġa' kien l-iktar xahar biżel.